It-tlieta, 15 ta' Novembru 2016. Jinxtraw iż-żewġ SIM cards Vodafone li permezz tagħhom ġiet attivata il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. It-tlieta 10 ta' Jannar 2017. Iż-żewġ SIM cards jiġu attivati f'Ħażebbuġ. Fil-ġimgħat u x-xhur ta' wara kien hemm komunikazzjoni bejniethom biss u minima. It-tnejn 21 ta' Awwissu 2017. L-imputati allegatament jippruvaw is-SIM cards fl-inħawi tal-Bidnija. Il-ħadd 15 ta' Ottubru fis-6 ta' filgħaxija iben il-vittma Matthew Caruana Galizia jipparkja il-karozza tal-vittma barra rixtellu ta' dar fil-Bidnija. Dan kontrarju għal dak li kienet tagħmel ommu Daphne li kienet iddaħħala il-ġewwa mir-rixtellu. Il-karozza ma ntużatx iżjed. It-tnejn 16 ta' Ottubru. Is-satejn sin 17 minuta ta' filgħodu. Tinxtel is-SIM card fil-bomba mal-karozza ta' Daphne Caruana Galizia fil-Bidnija. Il-bomba allegatament poġġiet fuq ġewwa tal-karozza, eżattament taħt is-sit tal-istess karozza. Is-6 u 14 minuta ta' filgħodu. Fl-inħawi tal-kurja tal-Furjana inxtel il-mobile Nokia li fih kien hemm is-SIM card li minnu intbagħat l-SMS qattil li eventwalment attiva l-bomba. It-8 ta' filgħodu. Id-dajsa Maja, proprjetà tal-Fred De Giorgio l-Fulu, ħarġet mill-port il-kbir u ġibdet lejn in-nofsinhar ta' Malta. Id-dajsa kienet misjuqa minn George De Giorgio, magħruf bħala ċ-Ċiniż. Għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu, meta allegatament George kien fuq il-baħar fl-inħawi ta' Baħar iċ-Ċakk, jagħmel telefonata mill-mobile personali tiegħu lil terza persuna biex tibatlu l-kreditu. Fid-9 ta' filgħodu, resident fil-Bidnija jilmaħ il-karozza suspettuża li kien ilu jara għall-aħħar 3 ġimgħat. Karozza żgħira u tal-kiri li deret ukoll fin-nofsija ta' wara nofsinhar u allegatament nofsija qabel id-delitt. Il-karozza ma baqgħetx tidher iżjed fl-inħawi wara d-delitt. Fis-satejn ta' wara nofsinhar, Daphne Caruana Galizia tagħmel l-aħħar kuntatt permezz tal-mobile tagħha. Għal-ħabta ta' 3:10 ta' wara nofsinhar, id-dajsa Maja tibda dieħla lura fil-port il-kbir. Lura fil-port il-kbir iċ-Ċiniż waqaf propju f'dawn l-inħawi ta' taħt il-qampina l-kbira tal-Belt Valletta. Dan hekk kif huwa mifhum li ma setax jinnavika bi 3 mobiles fil-waqt li jsuq id-dajsa. Fit-3:05 ta' wara nofsinhar toħroġ Daphne Caruana Galizia mid-dar. F'dan il-ħin issir telefonata bejn Alfred il-Fulu fil-Bidnija u George iċ-Ċiniż fil-port il-kbir. It-telefonata ddum ftit sekondi, fejn 2 minuti wara saret oħra li damet iktar minn 100 sekonda. Minn hawnhekk Fredu l-Fulu li kien qed iservi ta' spotter fil-Bidnija kien qed josserva l-passi ta' Caruana Galizia. Hekk kif minn hawnhekk propju din iż-żona toffri veduta kif ukoll tidher id-dar ta' Caruana Galizia. Fredu l-Fulu għadda propju minn hemmhekk u qatt taħt din is-siġra fejn hemmhekk il-pulizija sabet filter ta' sigaretti li kien intuża minn Fredu l-Fulu u li rriżulta dan minn testijiet ta' DNA. It-3:02 minuti, SMS jgħaddi fil-modjul imqabbad mal-bomba u eventwalment tisplodi. F'din il-minuta, is-SIM card fil-bomba taqta' kull kuntatt minn mat-torri ċellulari. Għal-ħabta ta' 3:15 ta' wara nofsinhar, id-dajsa misjuqa minn George De Giorgio ċ-Ċiniż tinqabad dieħla lura fil-menqa fil-Marsa. Dieħel lura fil-menqa iċ-Ċiniż ċempel il-ħabib tiegħu u qallu li kien qabad żewġ ħutiet kbar filwaqt li bat lis-sieħba tiegħu qalla biex tiftaħlu fl-ixkun inbit. U mifhum li malli wasal hawnhekk iċ-Ċiniż rema l-mobile fil-baħar fejn il-forzi armati flimkien mal-pulizija sabu 8 mobiles hawn f'dan il-baħar. It-tlieta 17 ta' Ottubru jissoktaw l-investigazzjonijiet brabta ma' dan id-delitt u jibdew jaslu f'pajjiżna investigaturi barranin fosthom dawk Olandiżi. Il-ġimgħa 20 ta' Ottubru tinfetaħ ix-xena tar-reat. L-investigaturi barranin ġabru biżżejjed evidenza waqt li l-FBI tibda tipprova taqqat il-biċċiet sabiex tistabilixxi min għamel il-bomba. Is-Sibt 2 ta' Diċembru l-investigaturi jaslu għall-aħwa Alfred u George De Giorgio flimkien ma' Vince Muscat
L-ispetturi Kitarno u Kerdzara jittolbu li l-maġistrat Ed Nivella joħroġ mandat ta' arrest. It-2 ta' Diċembru. Fit-8 ta' filgħodu, operazzjoni kbira fl-inħawi tal-Menqa fil-Marsa. Arrestati 3 imputati flimkien ma' 7 oħra li jingħataw il-police bail wara 48 siegħa ta' interrogazzjoni. Din l-operazzjoni kienet fost l-akbar li qatt saret f'pajjiżna u li rat is-sem tal-Pulizija u l-Forzi Armati. Fid-9 ta' filgħodu, il-Prim Ministru Joseph Muscat jindirizza konferenza tal-aħbarijiet li bi kliem meqjus jagħti dettalji dwar l-operazzjoni. It-3-5 ta' Diċembru, l-ispetturi li qed imexxu l-każ jinterrogaw lill-imputati li ma nislux kelma waqt l-interrogazzjoni. Fl-10 ta' filgħaxija l-Pulizija tressaq li 3 imputati l-qorti u tixlihom bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-ħamis 14 ta' Diċembru, l-akkużati jitressqu l-qorti quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mecc, iżda jitfaċċa l-ewwel skoll minħabba li l-Maġistrat tiddikjara potenzjal ta' konflitt ta' interess. Fit-tmiem is-seduta, il-Maġistrat tirtira mis-smigħ tal-provi. It-2 ta' Diċembru, fid-9 ta' filgħodu l-akkużati jiġu quddiem il-Maġistrat Charmaine Galea li wkoll tirrikuża mill-każ. It-3 ta' Diċembru, il-każ jiġi assenjat lil Maġistrat Claire Stafford Zammit. Id-diviża titlob ir-rikuża iżda l-qorti tirrifjuta t-talba u jibdew ħerġin il-provi tal-prosekuzzjoni minn fom l-ispettur Kitarno. Fawla fejn ma kienx hemm fejn toqgħod labra, it-3 akkużati ma juru l-ebda mozzjoni. L-24 ta' Diċembru tkompli l-kumpilazzjoni fil-konfront ta' 3 akkużati jiġdu l-ispetturi Kitarno u Kerdzara flimkien mal-assistent direttur tal-ħabs u r-raġel tal-vittma, Peter Caruana Galizia. Il-ħamis 21 ta' Diċembru, il-qorti tiddikjara li hemm biżżejjed provi biex it-3 imputati jitpoġġew taħt attakkuża bil-ġuri ippjanat li jibda nhar l-1 ta' Frar.